Il-Viżjoni Malta 2050 se servi ta' roadmap għal 25 sena illi ġejjin. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Robert Abela fit-tnedija ta' dokument konsultattiv mal-pubbliku brabta mal-Viżjoni Malta 2050. Din il-viżjoni deskritta mill-Prim Ministru Robert Abela bħala eżerċizzju uniku li se jħalli frott enormi nibtet minn idea waqt il-pandemija li żviluppat biex tieħu lill-pajjiż il quddiem u tinfatam mill-mod tradizzjonali ta' kif isir il-politika lilin minn termini ta' leġislatura. Għalhekk Dr. Abela tenna kif din il-viżjoni se tkun prodott tal-poplu Malti Wawċi fejn il-Gvern ta' biss linji gwida fuq liema binarji din il-viżjoni għandha taħdem. Fil-fatt tenna kif l-implementazzjoni tal-viżjoni se tkun ir-responsabilità tal-Gvern tal-ġurnata. Dan fil-waqt li nnota il-parteċipazzjoni tal-Oppożizzjoni flimkien mal-imsieħba soċjali biex din il-viżjoni tkun verament ta' pajjiż sħiħ. Dan b'turija ċara ta' politika li tirrefletti ir-responsabilità u l-maturità. Dr. Abela ġabar dak kollu li taj din il-viżjoni fil-kelma kwalità. Il-qalba lejn il-kwalità. Jiġri jekk hemm kelma waħda li għalija tissimbolizza din il-viżjoni, tkun il-mixja minn numri għal waħda ta' kwalità. F'kull settur li qegħdin nitkellmu dwaru, ibdiex mill-qasam tas-suq tax-xogħol, għalhekk nedejna l-Malta Labour Migration Policy biex hemmhekk ukoll nimbuttaw f'kull settur li qegħdin nitkellmu. L-ospitalità, s-servizzi, kwalunkwe settur dejjem nimbuttawh lejn il-kwalità. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif iddokumenta din il-viżjoni li wieħed ħaj għal fatt li qed jinkorpora fih kontingenzi li jista' jinqalgħu minn żmien għal ieħor hawn tenna kif dan kollu jista' jsir għaliex pajjiżna għandu pedament sod li minn fuqu jista' jibni din il-viżjoni b'enfasi anke fuq il-mod ta' kif jitkejjel il-progress. Fuq dan l-aspett tkellem ukoll il-Ministru Silvio Xkembri li hu responsabbli għal din il-viżjoni li se tkun qed tiġi implementata minn taqsima apposta. Viżjoni tissetja targets fejn irridu naslu, qed niddipartixxu minn kunċetti li nħarsu biss lejn il-GDP, iżda nħarsu aktar lejn well-being ta' nies, għax dak li jridu n-nies. Imbagħad ħalli niddibattu kif l-aħjar li tasal hemmhekk jew liema triq ħatażel, imma t-target prinċipali tal-pajjiż, il-punt fejn irridu naslu, ikun issetjat u maqbul ma' kulħadd. Sa dan it-tant il-Partit Laburista laqa dan it-tragward. Fil-fatt permezz ta' stqarrija iddeskriva din il-viżjoni bħala it-traġitt naturali ta' dak li nbena mill-2013 il hawn. Dan fil-waqt li nnota kif din il-viżjoni hija eżempju ta' kif għal darb'oħra il-Partit Laburista qiegħed ikun viżjonarju u qed ħares il quddiem b'ottimizmu hekk kif appella lil kulħadd biex jagħti s-sehem tiegħu ħalli din il-mixja tkun waħda li tħalli l-frott tagħha.